Aħna qegħdin hemm biex kuljum inbidlu għall-aħjar il-ħajja ta' mqar persuna waħda. Iddikjarat dan Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela meta kienet intervistata minn Xavier Balzan waqt il-programm Extra fuq ix-Xandir Nazzjonali. Dottora Bela qalet li tixtieq il-Gvern immexxi minn żewġa, il-Prim Ministru Roberta Bela, jibqa' mfakkar mhux biss għal miżuri li jtejbu ħajjet in-nies imma li jerġa' jżid il-fiduċja tan-nies fil-politiċi. Naħseb jekk tistaqsi nidentifika xi ħaġa waħda li verament nixtieq jibqa' nfakkar għaliha hija l-fatt illi n-nies jerġa' ikollhom fiduċja fil-politiċi. Illi n-nies jirrealizzaw illi aħna qegħdin hemmhekk biex inservuhom, aħna qegħdin hemmhekk biex inbidlu l-ħajja tagħhom, aħna qegħdin hemmhekk biex kuljum inbidlu l-ħajja ta' xi ħadd għalina jkun diġà biżżejjed. Fl-intervista Dr. Bela tkellmet dwar l-oqsma li trid taħdem fuqhom fil-qasam soċjali. Fosthom fejn tidħol is-solitudni, qalet li trid tkun il-vuċi ta' dawk li jħossuhom waħedhom. Dan hekk kif minn riċerka li saret mill-Fakultà tal-Ħarsien Soċjali fl-Università ta' Malta, 43.5% ta' dawk intervistati s-sena l-oħra qalu li f'xi mument jew ieħor iħossuhom waħedhom. Din is-sena ir-rata telet għal 93.5%. U naħseb dawn in-nies għandna nisimgħuhom, għandna naraw x'qed iwassal li qed iħossuhom waħedhom għalfejn forsi dik l-anzjana li qiegħda d-dar tistenna li xi ħadd iċemplilha, tistenna li xi ħadd jismagħha, qed tħossha waħedha u kif nistgħu ngħinuha. Lidja Bela tkellmet dwar l-ambjent u kif se taħdem favur il-ħarsin tiegħu. Hawnhekk irrikonoxxiet li fl-aħħar snin sar ħafna fosthom l-eluq tal-power station tal-aktar żejt li jniġġes u fis-separazzjoni tal-iskart. Importanti li nuru ċertu entużjażmu biex nattiraw investiment f'pajjiżna, ma nixtieq li dak l-entużjażmu li hemm biex nattiraw investiment, biex inkabru l-ekonomija, u kun hemm ukoll l-entużjażmu biex nibżgħu għall-ambjent. Ġifieri f'kull deċiżjoni li tittieħed fejn niġu biex innidu proġett, nixtieq li jkun hemm priorità wkoll ewlenija fil-qasam ambjentali.